Hekk kif kien imwiegħed mill-Gvern art ta' madwar 126,000 metru kwadru jew ekwivalenti ta' madwar 18 grounds tal-futbol li kienet indikata għall iżvilupp industrijali f'Bulebel se tibqa' art agrikola. Dan juri l-impenn tal-Gvern li kif iddikjarat anke fil-Viżjoni Malta 2050 qed jinstab bilanċ bejn l-interessi kummerċjali u l-wirt naturali ta' pajjiżna. Dan permezz ta' ftehim fil-preżenza tal-Ministru responsabbli mill-artijiet Stefan Zrinzu Azzopparti u dak għall-ekonomija Silvio Xkembri biex din l-art għaddit mill-indis lura għand l-awtorità tal-artijiet. Din l-art ta' aktar minn 112 tomna se tibqa' disponibbli għal bdiewa biex jkomplu jipproduċu prodotti lokali. Minn barra il-valur agrikolu, din iż-żona għandha wkoll valur kulturali minħabba l-possibilità ta' fdalijiet arkeoloġiċi li jista' jkun hemm. Il-ftehim intlab kollaborazzjoni sħiħa bejn iż-żewġ ministeri biex jiġi żgurat futur aħjar għall-art u l-ambjent Malti. Il-Ministru Zrinzu Azzopparti qal li dan il-pass u xhieda tal-impenn kontinwu tal-Gvern biex jissalvagwardja il-karattru ta' pajjiżna u tissaħħaħ is-sigurtà tal-ikel għal ġenerazzjonijiet futuri. Wara li sar l-analiżi kollu ġie determinat illi dan l-art għandu jibqa' jintuża għal skop agrikolu u għalhekk l-awtorità tal-artijiet se tkun qiegħda tara li din l-art tibqa' tintuża mill-bdiewa li jaħdmuha. Min-naħa tiegħu il-Ministru Xkembri sostna li l-Gvern qed iwettaq dak li wieħed fejn jidħol il-bilanċ biex il-pajjiż jibqa' reżiljenti anke kif tħabbar fil-Viżjoni Malta 2050. Minkejja li għandna sfida kbira sabiex nakkomodaw l-investiment dirett barrani sabiex insibulhom postijiet f'artijiet industrijali, bħala Gvern konna tajna commitment li din iż-żona li hija fil-fatt indirizzat sabiex issir żona industrijali u jinbnew fabbriki, konna tajna kelma lil dawn il-bdiewa li jaħdmu dawn l-għelieqi li fil-fatt di ħadd tkun qiegħda tinżamm sabiex ikomplu jaħdmu. Il-Kunsill Lokali taż-Żejtun laqgħa dan il-ftehim bil-Viċi Sindku Raymond Karwana sostna li l-weda li saret ma' Żwieten issa saret realtà. Din l-art f'Bulebel issa se tkun amministrata mill-awtorità tal-artijiet biex tkun żgurata il-kontinwità tal-produzzjoni agrikola b'kera ġusta li tirrifletti r-realtajiet ekonomiċi tal-lum. Għall-iffirmal tal-ftehim kien hemm preżenti wkoll rappreżentanti mill-awtorità tal-artijiet u l-kap eżekuttiv tal-Indis Malta Ġan Pier Attart.